Mohammed Ibrahim Mohammed ta' 31 sena inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħadd li abbuża sesswalment żewġ tfajliet separatament fid-dawl tax-Xemx il-Furjana t-tnejn li għadda. It-tfajliet għandhom 11 u 13-il sena. Fil-qort instema li r-raġel kien arrestat wara li nqabad flatt mat-tieni tfajla, hekk kif xi nies infurmaw lill-pulizija. Ġie spjegat kif waħda mit-tfajliet inqabdet mir-raġel hekk kif kienet miexja lejn nannita fil-Furjana. Waqt il-kompilazzjoni tax-xhieda fil-każ ta' Justin Borch mhix li qatel l-eks sieħba tiegħu f'Ħażabbar fi frar li għadda, instema li l-vittma ttollerat l-imġieba abbużiva tal-akkużat sakemm skopriet li qalibiela. Il-kuġina ta' Chantel Ketkuti xedet li qabel it-twelid ta' tfal ta' Ketkuti u Borch l-akkużat kien jeddida li jagħmel overdose jekk qatt titilqu. Fil-qorti ħareġ li Ketkuti soffrit minn vjolenza domestika, tant li jiem qabel il-jum traġiku Ketkuti affaċċjat episodju vjolenti ieħor. Ix-xhud qalet ukoll li darba minnhom kienu qed jippjanaw mawra sa' Għawdex u l-vittma bagħtet messaġġ fejn qalet jekk nieqpa' ħajja. Il-qorti tal-appell ħilset lil Anthony McKay minn sentenza li ngħatat mill-qorti tal-Maġistrati fl-2018 li kienet sabitu ħati fuq akkużi ta' frodi għad-detriment ta' kumpanija tal-assigurazzjoni. Il-każ kien dwar ġiżirana li tiswa qrib is-7,000 euro li McKay tilef ta' qali. Għal din ir-raġuni McKay fetaħ każ mal-kumpanija Middlesea, iżda l-kumpanija ma kienitx aċċettat dan il-każ għaliex qalet li McKay ma kienx provda d-dettalji kollha, fosthom li ġieli xellef difru mal-ġustizzja. Ġara li ħaddiema tal-kumpanija tal-assigurazzjoni u impjegata soffrew danni minħabba atti ta' vandaliżmu u ntefa' suspett fuq McKay. Il-ġiżirana prezzjuża kienet ġiet irritornata lil McKay wara li spiċċat f'idejn qassis fil-qrar, iżda l-persuna li rritornata baqgħet mhix magħrufa. McKay ma kienx informa lill-kumpanija b'dan l-iżvilupp, iżda għamel rapport lill-pulizija li nstabet il-ġiżirana. L-imħallef Aron Buġejja illibera lil McKay minn kull akkuża. Li kienet ikkundannata tħallas danni ta' libell lil tabib kienet meħlusa fil-qorti tal-appell. L-om kienet qalet li t-tabib gidbilha meta kienet sfurzata twellet it-tarbija tagħha permezz ta' ċesarja. Xahar wara t-twelid, l-om reġgħet marret l-isptar bit-tarbija tagħha li kellha problema bin-nifs, fejn diversi persuni qalula li l-problema hija relatata ma' twelid li sar qabel iż-żmien. It-tabib George Buttigieg fetaħ proċeduri ta' libell sentejn ilu u l-qorti tal-Maġistrati kkonfermat l-argument tat-tabib u bekk ordnat lil-om tħallas 1,000 euro. Il-partijiet appellaw din is-sentenza hekk kif l-om xtaqet li din id-deċiżjoni tiġi revokata, filwaqt li t-tabib rid ammont akbar ta' danni morali. L-imħallef Lawrence Mintoff ikkonkluda li fl-email Buttigieg ma setax ikun identifikat u kienet mibgħuta f'dipartiment speċifiku tal-isptar mingħajr intenzjoni li tinxteret.